Għas-sitt sena konsekuttiva tnediet il-kampanja ambjentali Saving Our Blue bilan li titqajjem aktar kuxjenza fuq l-impatt tal-iskart, partikolarment fl-ibħra li jsawru il-Kosta Maltija. Il-kampanja għandha lan li tqajjem għarfien dwar il-ħsara kbira li jikkawża l-plastik u tħeġġeġ lin-nies biex tieqaf tuża prodotti li jikkawżaw dan, partikolarment dawk li jintużaw darba biss. F'attività immirata għat-tfal fi xrob laġin Marsa Xlokk ġie spjegat li din il-kampanja issa qed issir appuntament annwali. One News dar mal-faċilitajiet ta' xrob laġin fejn rajna diversi annimali selvaġġi bħal fkieren li għal xi raġuni jew oħra weġġaw jew mardu u qed jingħataw il-kura u l-attenzjoni meħtieġa. F'diskors waqt it-tnedija ta' din il-kampanja l-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli tenniet kif bħal snin preċedenti Saving Our Blue se tkun qed tinvolvi attivitajiet differenti ta' tindif fil-bajjiet madwar l-Gżejjer Maltin. Illum ridna li permezz ta' din l-attività fil-waqt li qegħdin inniedu l-kampanja Saving Our Blue infehmu lit-tfal l-importanza ta' din il-kampanja u għaliex bil-mod kif inġibu ruħna kull wieħed waħda minna billi naraw li ma nitfawx plastics barra b'mod partikolari fuq il-bajjiet tagħna ħdejn il-baħar billi min ipejjeb jara li ma jitfax il-sigaretti fuq ir-ramel jew fuq il-bajjiet tagħna. Meta nagħmlu hekk kif nistgħu nkunu qegħdin nipproteġu wkoll l-annimali selvaġġi bħal huma pereżempju fil-każ tal-baħar il-fkieren. Sa dan it-tant din is-sena l-kampanja qed toffri wkoll esperjenza fejn wieħed jista' jara żoni importanti tal-ħajja fil-baħar permezz ta' realtà virtwali. Minn barra hekk tinkludu wkoll logħob edukattiv dwar l-iskart li jinsab fil-baħar u s-separazzjoni tal-iskart. Il-President Eżekuttiv ta' Nature Trust Malta Vincent Tart spjega kif id fit ma' din l-inizjattiva qed jaħdmu qatih kull sena biex jiġbru l-iskart minn diversi postijiet madwar il-pajjiż. Kull sena aħna flimkien ma' Saving Our Blue nagħmlu kampanji fejn natfu l-beaches mhux biss biex ikollna beaches li jistgħu gawdew mis-soċjetà, imma wkoll beaches fejn pereżempju jekk titla' fekruna jew nkella il-plastik li ma hemm min ma jagħtix każ jarmi fuq il-beach spiċċa fil-baħar ma jispiċċax jinbela jew minn fkieren jew nkella wisq aktar jittikel minn ħut li wara kollox mbagħad inkunu qed niklu ħaħna. Kif ġieli ntqal anke fis-social media kultant inkunu qed niklu l-plastik li narmu aħna stess.